Inselmilkom, illum it-tnejn 5 ta' Ottubru infakru lil Santa Marija Faustina Kowalska, magħrufa bħala l-Apostlu tal-Ħniena Divina. Nilqakom għall-Qudiesa r-Rużarju immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-Evanġelju tal-lum nisimgħu l-parabbola tas-Sammaritan it-Tajjeb, parabbola li turi l-kobor tal-imħabba u l-ħniena ta' Alla għal kulħadd. Aħna lesti li ngħinu lil proxmu mingħajr ebda distinzjoni ta' twemmin jew kulur. Mulej, iftaħ li għajnejja biex narak fl-oħrajn, għatini qalb li tħobb mingħajr kundizzjoni u idejn li jgħinu lil kull min jitlob l-għajnuna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Nirringrazzjaw il-Alla li qegħdin niċċelebraw l-Ewkaristija flimkien. Illum qed nirringrazzjaw ukoll mod speċjali għaliex din hija il-250 trasmissjoni tal-Quddiesa mindu bdiet il-pandemija. Nirringrazzjaw ta' dawn ix-xhur li għaddew tal-għajnuna li tagħna biex nistgħu anki niċċelebraw l-Ewkaristija u din tasal għand tant nies kemm f'Malta kif ukoll barra minn Malta. Ta' dan nirringrazzjaw minn qalbna. Biex nistgħu niċċelebraw kif xi din il-Quddiesa llum nagħmlu ftit ħin nitolbu maħfra lill-Alla, llum niftakru hija tifkira ta' Santa Faustina, Marija Faustina Kowalska, li dejjem waslet il-ħniena tal-Alla u hekk nitolbuh fil-bidu tal-Quddiesa l-ħniena u l-maħfra tan-nuqqasijiet tagħna. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox, int tfawwar tjubitek fuq dawk li jitolbuk u tagħtihom aktar milli jistħoqilhom, aktar milli huma stess jistgħu jixtiequ. Xerret fuqna ħniena tiegħek billi taħfrinna kun ma jbiżżana fil-kuxjenza tagħna u tagħtina dak li m'għandniex ħila nitolbuk. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Galatin. Ħuti, jiena nistaġeb bikom kif daqshekk malajr tbettu minn min seħilkom fil-grazzja ta' Kristu u dortu lejn evanġelu ieħor. Mhux għax hemm xi evanġelu ieħor, imma hemm xi wħud li qegħdin iħawdukom u jridu jaqilbu l-evanġelu ta' Kristu. Imma mqar jekk aħna stess jew anġlu mis-sema jħabbrilkom evanġelu ieħor li mhuwiex dak li ħabbarnilkom aħna, ikun misħut. Bħalma ġednilkom u ntenni ngħidilkom issa, jekk xi ħadd taħabbrilkom ħaġa oħra għajr dak li ġa rċevejtu ikun misħut. Forsi jien qed infittex li jkunu jġibuni l-bnedmin, jew qed infittex li jkun iġibni Alla, qiegħed jiena nfittex li noġġob lill-bnedmin, li kont għadni nfittex li noġġob lill-bnedmin ma kontx inkun għaddej ta' Kristu. Dan narafkom ħuti, l-Evanġelu li ħabbartilkom jien mhuwiex Evanġelu tal-bnedmin, għaliex jiena mhux mingħand bnedmin riċevejtu jew tallimtu, imma kien irrevelat lili minn Ġesu Kristu. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr l-Alla. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu.
Ir-rod ħajr lil mulej b'qalbi kollha, fil-laqa tat-tajbin flimkien miġbura. Kbar huma l-emejjel tal-mulej, ifittxuhom dawk kollha li jitgħaxqu bihom. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Is-sewwa u l-ħaq emil deħ ta' min joqgħod fuqhom il-preċetti tiegħu. Imwettaq għal dejjem ta' dejjem, magħmula bis-sewwa u bid-dritt. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Bad jifdil il-poplu tiegħu, waqqaf għal dejjem il-patt tiegħu. Qaddis u tal-biża' u ismu, għal dejjem jibqa' it-tifħir tiegħu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Nagħtikom kmandament ġdid, jgħid il-mulej, bħalma ħabbejtkom jien, hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien iqum wieħed għaref fil-liġi u biex iġarrab lil Ġesu staqsih: Mallem, x'nagħmel biex niret il-ħajja ta' dejjem? Qallu Ġesu: fil-liġi x'hemm miktub, int x'taqra fiha? U dak wieġeb: int għandek tħobb il-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha u b'ruħek kollha u bil-qawwa tiegħek kollha b'moħħok kollu u lill-proxmu tiegħek bħalek innifsek. Qallu Ġesu: sewwa weġibt, għamel hekk u tgħix. Iżda dak biex juri li kellu raġun qal lil Ġesu: u l-proxmu tiegħi min hu? U Ġesu reġa' qabad jgħidlu: wieħed raġel kien nieżel Ġeriko minn Ġerusalemm u waqaf idej il-ħallilin. Dawn niżżawh biċċruh bis-swat u telqu u ħallewh nofsu mejjed. Inċerta kien nieżel qassiż minn dik it-triq u rah, għadda minn mal-ġenb u baqa' sejjer. Hekk ukoll wieħed Levita, meta wasal hemm u rah, għadda minn mal-ġenb u baqa' sejjer. Imma kien għaddej minn hemm wieħed Samaritan, wasal ħdejh, rah u tħassru. Resaq lejh, dewwielu il-ġrieħi biż-żejt u l-imbit u rabathomlu, mbagħad tellu fuq il-bima tiegħu wasslu f'lukanda u ħassibu. L-għada ħareġ biex tgħin flus, tomil tal-lukanda u qallu: ħu ħsiebu, jekk tonfoq xi ħaġa iżjed, inroddilek jien meta nerġa' ngħaddi. Minn dawn it-tlieta int min jidhirlek li ġibruħu ta' proxmu ma' dak li waqaf idej il-ħallilin? Min ħenna lieh, wieġbu dak. Qallu Ġesu: mur u għamel hekk int ukoll. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Il-bieraħ Papa Franġisku ħareġ enċiklika bl-isem Fratelli Tutti, il-kol aħwa, li titkellem fuq il-fraternità u l-imħabba soċjali. U fit-tieni kapitlu ta' din l-enċiklika l-Papa jagħmel riflessjoni propju fuq din il-parabola li għadna kif smajna llum, il-parabola tas-Samaritan it-tajjeb. Ħafna punti sbieħ minn dak li jgħid il-Papa se nsemmi punt wieħed biss. Hawnhekk eżatt qabel il-parabola hemm dik il-mistoqsija li jagħmel l-għaref tal-liġi: il-proxmu tiegħi min hu? Din kienet mistoqsija interessanti illi fi żmien Ġesu għal ħafna min-nies il-mentalità dak iż-żmien kienet li l-proxmu hu min hu tal-istess pajjiż, min hu tal-istess art. Il-proxmu jasal sal-fruntiera. U tifhem għaliex proxmu tfisser min hu viċin
allura dawk li huma viċin, dawk li huma tal-istess pajjiż. Sem jasal il-proxmu. U għalhekk, meta saret din mistoqsija lil Ġesu, il-proxmu tiegħi min hu, innutaw li Ġesu ma jwieġibix. Imma jgħid parabola provokattiva għalihom fejn isemmi dak li qabżu fuq il-ħallilin, ħallew hemmhekk imbiċċer bis-swat nofsu mejjed, jgħaddu tnejn min-nies tal-istess grupp, tal-istess pajjiż ta' dak li tħall hemmhekk mejjed. Wieħed Levita l-ieħor Qassis. U jgħidlek hawn il-Vanġelu mhux ma ndunawx bih għax kienu aljenati, rawh, għaddew minn mal-ġenb u baqgħu sejrin. Imbagħad jgħaddi Samaritan li ma kienx jikkwalifika ta' proxmu u li l-Vanġelu jgħid kemm il-darba juri kif is-Samaritani l-Lut ma kinux jitħammlu bejniethom, kien avversarju, u dan raħ tħassru waqaf mar idewwi l-ġrieħi jagħtih l-għajnuna li hemm bżonn u ħadu wkoll il-lukanda biex jara dak kollu li għandu bżonn jieqaf miegħu. Min ġab ruħu ta' proxmu jgħid Ġesu? Min ħen għal dal-bniedem? Dan is-Samaritan. Imma notaw kif Ġesu jaqleb il-mistoqsija, mhux iwieġeb il-mistoqsija ta' dak l-għaref tal-liġi, dak saqsih. Il-proxmu tiegħi min hu? U Ġesu jgħidlu min ġab ruħu ta' proxmu. Għax di differenza kbira. Meta inti tgħid il-proxmu tiegħi min hu, inti isek fiċ-ċentru. Għandek tħares lejn nies madwarek u tgħid dak proxmu, dak mhuwiex, dak iva, dak ngħinu, dak. Meta l-gvern jgħid Ġesu, int ġib ruħek ta' proxmu ma' kull min għandu bżonn għajnuna. U allura ma tagħmilx distinzjoni meta tgħin, ma tgħidx dak tal-partit tiegħi ngħinu, dak mhux tal-partit tiegħi ma ngħinux. Dik ta' reliġjon tiegħi ngħinha, dik mhux ta' reliġjon tiegħi ma ngħinix. Dik tar-razza tiegħi ngħinha, dik tar-razza jew lowm ieħor ma ngħinix. Ma tgħidx hekk. Għax inti ġġib ruħek ta' proxmu ma' kull min għandu bżonn l-għajnuna. U hawn Ġesu qed jgħid xi ħaġa li jekk naħsbu ftit nistgħu nagħmluha dejjem fil-ħajja tagħna, mhux qed jitkellem fuq xi ħaġa ta' barra minn hawn li tiġina opportunità ta' darba, imma xi ħaġa konkreta fil-ħajja tagħna li nistgħu ngħixuha dejjem. Għax dejjem nistgħu nkunu proxmu għall-oħrajn. U pereżempju għajnuna li tista' tagħti, għajnuna materjali, jew inkella xi ħadd imdejjaq li jrid min jisimgħu u toqgħod tisma' biss bla ma titkellem ukoll għajnuna qed tkun proxmu. Jew inkella li tgħid kelma ta' ġid, jew anke tbissima li tagħmel il-ħajja ta' ħadd ieħor aħjar. Jew inkella li tieħu ftit mill-ħin tiegħek tużah għall-oħrajn. Papa Franġisku jgħid fil-fatt fuq dan is-Samaritan it-tajjeb jgħid dan waqaf milli kien qed jagħmel u il-ħin tiegħu użah għal dan, uża l-ħin għal dan biex jgħinu. U allura hemm diversi mumenti fil-ħajja tagħna fejn aħna nistgħu nkunu proxmu għall-oħrajn. Nitolbu lil Mulej illum il-grazzja tiegħu u l-għajnuna tiegħu biex kif urina permezz ta' din il-parabola aħna nkunu proxmu għall-oħrajn u biex niftakru dak li qalilna hu li dak kollu li nagħmlu mal-iċken fost dawn uti tkunu qed tagħmluh miegħi. Inresqu issa it-talbit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek għinna biex tkompli twassal l-imħabba u ħnina tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu.
Smana nitolbuk mulej. Bit-tifkira ta' Santa Marija Faustina Kowalska mulej ejna biex aħna nkunu dejjem konxji tal-ħniena kbira tiegħek u nilqgħu bil-qalb l-imħabba u l-ħniena tiegħek nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej llum l-istudenti kollha li qegħdin jibdew jew li ġiġa bdew l-iskola għalihom, għall-familji tagħhom, għall-alliem, għall-edukaturi, l-mexxija tal-iskejjel, daw kollha involuti biex inti tkun magħhom tagħtihom l-erf u l-għajnuna f'din is-sitwazzjoni diffiċli ta' bħalissa nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbuk ukoll mulej għall-anzjani biex ikollhom l-għajnuna, l-appoġġ u s-solidarità li jeħtieġu. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nirringrazzjawk illum mulej ta' din il-250 trasmissjoni tal-Quddiesa matul din iż-żmien tal-pandemija. Nirringrazzjawk ukoll għal tant nies li b'ġenerożità b'dedikazzjoni ħadmu biex iwasslu din iċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa u nitolbu biex dejjem tkompli tkun għajn ta' ferħ, ta' barka u ta' paċi għal tant nies. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. U nitolbu għal daw kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar ġranet, biex inti tilqahom fi ħdanek u biex tagħti il-faraġġ u l-għajnuna lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Tolbuk ukoll biex aħna nkomplu nieħdu b'responsabbiltà insegwu l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u tal-ħajja tagħna u tal-oħrajn. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' talb li qed nagħmlullek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħolin kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek. Frott tagħna xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolin kollox fit-tjubitek tajtna l-imbit li din nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u għall-Knisja mqaddsa kollha tiegħek. Ilqa' mulej l-offerti għas-sagrifiċċju imwaqqaf b'ordni tiegħek u kompli fina l-emil ta' fidwa billi tqaddisna b'dawn il-misteri tas-sema li aħna qegħdin niċċelebraw bħala għaddejja tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistqarru il-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġi kollha nfaħru kuntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbu l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan
għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u l-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej inxandru bil-fer il-ħaqawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Giusepp, mal-Apostli, ma' Santa Marija Faustina Kowalska u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejju nitolbu kif għallimna u kif ridna nitolbu li bentalla s-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobża ta' kuljum matina llum, affrinna dobietna bħama naffru minnu ħati għalina, la daħanix fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-satna u l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrit fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistwaqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħek, żejt biss kelma waħda ruħi tkun infejn.
flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox li s-sagrament li bih tqarbilna jkun li kellu x-xorb tagħna biex ninbidlu f'dak li aħna nirċievu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Nroddu ħajr lil-Alla. Alla tagħna isma' talb tagħna jina waqaf magħna glorja lill-Missier u l-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santismorina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna dak it-twilet għalina irid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubiet ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-erbieħ kollha u jniddawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. U biżna ta' kuljum għatina llum, għaffirna dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-dinja. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Stima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missieru lil Ibnu lil Spiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santismorina l-inti omna li kismat tal-btana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infen u ġenna l-erweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu iħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur l-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi santnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna ma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, istaħlisna mid-deni. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missieru lil Ibnu lil Spiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santismorina l-inti omna li kismat tal-btana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infen u ġenna l-erweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi santnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdaħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Stima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak, perché inti fosti nisan bere che frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Stima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak, perché inti fosti nisan bere che frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Stima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak, perché inti fosti nisan bere che frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Stima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak, perché inti fosti nisan bere che frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Stima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak, perché inti fosti nisan bere che frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak, perché inti fosti nisan bere che frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak, perché inti fosti nisan bere che frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missir u lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarista minn nar tal-infern u ġener erbeħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru tal-ferħ meta sitna Marija ppreżentat il-bina Ġesu fit-tempju. Missirna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Obsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. Ma ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak, perché inti fosti nisan bere che frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak, perché inti fosti nisan bere che frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak, perché inti fosti nisan bere che frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak, perché inti fosti nisan bere che frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak, perché inti fosti nisan bere che frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak, perché inti fosti nisan bere che frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Stima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak, perché inti fosti nisan bere che frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Stima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak, perché inti fosti nisan bere che frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Stima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak, perché inti fosti nisan bere che frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Stima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak, perché inti fosti nisan bere che frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missir u lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarissa minn nar tal-infern u ġener erbeħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta sitna Marija tilfet il-bina Ġesu u wara 3 tim sabitu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missirna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Obsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni.
Stima lik Marija bi grazzi mimlija muremija kibber kinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija muremija kibber kinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija muremija kibber kinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija muremija kibber kinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija muremija kibber kinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija muremija kibber kinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija muremija kibber kinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija muremija kibber kinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija muremija kibber kinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija muremija kibber kinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lil Ibn u lill Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santis Morina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan at-turuframent il-Ġesu frott imbierek ta' ġuf tiegħek. U ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missilna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Stima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lil Ibn u lill Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom li l-mistriħ ta' dejjem. Id-dawlu dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eternalla. Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Enna lina. Spiritu qaddis Alla. Enna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Enna lina. Imazza Marija. Itlob għalina. Imazza Alla. Itlob għalina. Imazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Blateba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull imma. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mela ta' dosija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja.
itlob għalina, Amara ta' kull tieba, itlob għalina, Warda mistika, itlob għalina, Torri ta' David, itlob għalina, Torri ta' Lavorju, itlob għalina, Dar ta' Deb, itlob għalina, Arka ta' Rabta ġdida, itlob għalina, Bib ta' Sema, itlob għalina, Tewba ta' Filodu, itlob għalina, Saħħa tal-Morda, itlob għalina, Kien tal-Midinbin, itlob għalina, Faraġ tal-Migranti, itlob għalina, Faraġ tal-Imniktin, itlob għalina, Għajnuna tal-Insara, itlob għalina, Sultana tal-Anġli, itlob għalina, Sultana tal-Patriarki, itlob għalina, Sultana tal-Profeti, itlob għalina, Sultana tal-Apostli, itlob għalina, Sultana tal-Martri, itlob għalina, Sultana tal-Konfessuri, itlob għalina, Sultana tal-Verġni, itlob għalina, Sultana tal-Qaddisin kollha, itlob għalina, Sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, Sultana mtella s-sema, itlob għalina, Sultana tal-Rożarju Mqaddes, itlob għalina, Sultana tal-Familja, itlob għalina, Sultana tal-Paċi. itlob għalina, Ħaruf tanla li tneħħi dnubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf tanla li tneħħi dnubiet tad-dinja, smana nitolbuk mulej, ħaruf tanla li tneħħi dnubiet tad-dinja. en għalina, Itlob għalina qaddisa u malla. biex ikun jisħaqilna dak li wedna Kristu. U Alla li rrit li ma tħabbira tal-anġu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġi Mqaddsa Marija, għatina nitolbuk l-inna li nistgħu malla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost siqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa tal-Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispiriti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.
Il-barka sagramentali twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Infakkarkom li min jixtieq jgħin lill-Knisja f'Malta tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji ssibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Min m'għandux aċċess għal din il-website jista' jċempel filgħodu fuq 21-24-12-81 għal aktar dettalji. Grazzi tal-ġenerożità tagħkom. Insellmilkom.